Fil-jiem li ġejjin se tibda rilokazzjoni tal-anzjani mid-dar tal-anzjani ta' Bormla għal djar oħrajn tal-għażla tagħhom. Kienu l-anzjani stess jew qrabathom li għażlu f'liema dar oħra tal-anzjani jixtiequ jmorru sakemm fuq id-dar ta' Bormla jsir xogħol estensiv li jgarantixxi li r-residenti jgħixu f'ambjent bla periklu u tal-istandard li jixraq lid-dinjità tagħhom. Żvela dan il-Ministru għall-Anzjanità attiva Joe Etienne Bela li ma' One News spjega l-aħħar dettalji dwar is-sitwazzjoni ta' din id-dar. Qed nirrelokaw dawn ir-residenti, il-proċess ħajsir tul dawn il-15 li ġejjin. Ir-residenti tista' tgħid kollha qed jifhmu il-problema li hemm hemmhekk u għażlu postijiet fejn jixtiequ jmorru. Kif għadna aħna nikkommettu ruħna li noffru postijiet fin-nofsinhar ta' Malta. Dwar l-applikazzjoni li hemm quddiem l-awtoritajiet sabiex isir ir-rinnovar tad-dar tal-anzjani, il-Ministru Bela qal li din qed tingħata priorità. Nerġa' nippreċiża u nagħmel pledge li d-dar qiegħda llum hemmhekk ħajkun hemm dar il-qudiem u ninsab informat li hemm fast track fuq it-tendering process mad-Dipartiment tal-Kuntratti. Ġifieri dik importanti immens li niftakru li hemmhekk ħajkun hemm dar ta' standards moderni kif jixraq il-kull ċittadin f'pajjiżna, aħna ma rridu l-ħadd jaqa' lura. Quddiem gideb li ġej fost l-oħrajn mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista, il-Ministru Bela kien ċar. Aħna li ma nixtiequx li jiġru insinwazzjonijiet u gideb li jinkwetaw lil dawn ir-residenti fuq xi ħaġa li għandhom dritt għalija. Ir-residenti għandhom dritt għal kura ta' kwalità u aħna il-Gvern Laburista ma jistax joqgħod lura u ma joffrix din it-tip ta' kura. Il-Ministru għall-Anzjanità attiva ta' serħan il-moħħ li l-ebda ħaddiem tas-saħħa mhux se jispiċċa mingħajr impjieg wara li ssir ir-rilokazzjoni tar-residenti u d-dar tal-anzjani tingħalaq sabiex eventwalment tiġi sbaħ aħjar u aktar sigura. Ma hemmx għalfejn li xi ħadd jitlef l-impjieg tiegħu. Kulħadd jaf li f'pajjiżna bħal pajjiżi oħra healthcare workers għandna bżonn kbir, ġifieri ma jistax ikun li f'pajjiżna ħajkun hemm xi healthcare worker li ħanħalluh mingħajr ġob. Ta' min ifakkar li rapport li sar wera li residenza tinsab fi stat ta' periklu, bosta nuqqasijiet li ma jistgħux jiġu solvuti b'soluzzjonijiet kosmetiċi. Kien għalhekk li kellha tittieħed deċiżjoni għaqlija mill-Gvern li tissalvagwardja s-saħħa u s-sigurezza tal-anzjani residenti fiha.